Alan Camilleri huwa persuna qrib ħafna ta' Lorenz Gonzi, tant għal snin sħaħ kien il-kelliem uffiċjali tiegħu kemm bħala Ministru tal-Politika Soċjali u kif ukoll bħala Prim Ministru. Kien identifikat minn John Dalli bħala wieħed minn grupp ta' persuni li ħadmu b'qawwa kontra tiegħu meta Lorenz Gonzi inħatar kap nazzjonalista wara r-riżenja ta' Fenech Adami. Il-Prim Ministru iżda kien ħatar lil Camilleri biex juħsib l-organizzazzjoni tal-laqa tal-mexxija tal-pajjiżi tal-Commonwealth fl-2005 u biex juħsib il-proċess tal-adozzjoni tal-Ewro qabel l-2008. Immedjatament wara l-aħħar elezzjoni ġenerali f'Mejju 2008 kien maħtur Chairman tal-Malta Enterprise biex 9 xhur wara fi frar 2009 inħatar Chairman eżekuttiv, kariga politika li baqa' jokkupa sal-lum b'salarju ta' 70,000 euro fis-sena. Fl-aħħar ġimgħat Camilleri kien fl-aħbarijiet wara li sar magħruf li biex il-Malta Enterprise ċalqet l-uffiċini tagħha lejn il-bini tal-isptar San Luqa nefqet mal-4 miljun euro u nataw sensiela sħiħa ta' direct orders. Kienet il-gazzetta Malta Today li qalet li ngħatat konferma mill-Ministeru tal-Finanzi mmexxi minn Tonio Fenech li tahtu taqa' l-Malta Enterprise li l-kuntratt ta' Alan Camilleri mhux se jkun imġedded f'Mejju li ġej. Uffiċjalment intqal li kien Camilleri nnifsu li talab li dal-kuntratt ma jiġġeddidx għal dawk li jsejħu raġunijiet personali. Madankollu sorsi li tkellmu ma' News qalu li mhux esklus li bil-każ Camilleri il-Ministru Tonio Fenech irid jibgħat messaġġ li lest jisfida anki lil Lorenz Gonzi u dan fid-dawl tal-fatt li Fenech jista' jkun wieħed minn dawk interessati li jieħdu post Gonzi fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin l-istess sorsi qalu wkoll li l-influwenza ta' Alan Camilleri fil-Malta Enterprise xorta se tibqa' waħda qawwija għaliex it-top management huma kollha persuni ta' fiduċja assoluta tiegħu.